Delegazzjoni tal-Partit Nazzjonalista mexxija mill-Viċi Kap għal ħidma fil-Parlament David Aġus ipparteċipat f'attività ta' Oti tad-Dem organizzata fiċ-ċentru tal-Oti tad-Dem fi Gwarda Manġa fl-okkażjoni ta' Jum Dinji għad-Donaturi tad-Dem li se jitfakkar il-ħadd 14 ta' Ġunju. Akkumpanjat mill-whip tal-Grupp Parlamentari Nazzjonalista Robert Kutajjar u l-membru mill-Kumitat tal-MZPN Gabriel Mikallef, David Aġus fakkar fl-importanza li wieħed imur jagħti d-dem bħala ġest ta' solidarjetà ma' dawk li għandhom bżonn u ringrazzja lil Maltin li jmorru mingħajr daqta trombi u jagħtu id-dem ġest li stqar li għandna nkomplu nippromovu għax juri l-vera valuri tas-soċjetà Maltija. L-importanza tal-Oti tad-Dem kienet spjegata wkoll minn Gabriel Mikallef meta tkellem ma' Net News. Naħseb huwa fid-dover tagħna li f'dan il-mument noffru l-għajnuna tagħna u f'dan iż-żminijiet issa kif pajjiżna kien għaddej minn pandemija u kien hemm il-bżonn u l-ħtieġa, naħseb huwa fl-obbligu tagħna li nagħtu l-għajnuna tagħna, nagħtu l-appoġġ tagħna biex ovvjament bil-ftit kontribut li nistgħu nagħmlu aħna ngħinu l dawk li għandhom bżonn. L-attività kienet organizzata mill-Laqda Nannit Malta b'kollaborazzjoni ma' Happy Parenting Malta for Happier Children. Minnaħa tiegħu il-fundatur ta' Nannit Malta, Filip Kirkop, appella l-altruismu b'ġesti nobli bħall-Oti tad-Dem.